Element li hija ġol framework fiskali tal-gvern ħaġa sostenibbli hija ħaġa tajba, naħseb il-gvern taħares, il-Prim Ministru taħares lil-in qed ħares lejn il-futur u qed jara l-affarijiet li ġejjin law Malta għal-qudiem. Kif għadna waqt il-diskussjoni tagħna ħafna drabi tinsibuha diffiċli nsibu ċerta nies għax-xogħol għal ċerta jobs, aw ħafna ommijiet jew nies li qegħdin id-dar li huma nies li huma ċerta edukazzjoni u ċerta livell li jistgħu jgħinu, naħseb hija ħaġa pożittiva ħafna. Il-ħaġa hija li tkun komunikata sew, ġifieri n-nies irid ikun jafu dina kif taħdem ħafna drabi kultant il-komunikazzjoni ma tkunx ċara biżżejjed biex in-nies jieħdu vantaġġ minn dawn l-inċentivi. La importanti ma' assoċjazzjoni li tirrappreżenta lil min iħaddem f'pajjiżna u allura d-dinja tax-xogħol propju dak is-settur li l-politika tagħna bħala partit irridu illi nistimulaw unkomplu naraw jikber. Għall-ekonomija tagħna huwa importanti ħafna. Kien propju għalhekk li diskutejna anki mal-assoċjazzjoni ta' min iħaddem il-proposti li ħabbarna il-bieraħ dwar il-pakkett ekonomiku li qegħdin noffru u allura it-tnaqqis tal-pis tat-taxxa minn 35% għal 25% għal dawk li għalaw inqas minn 60,000 euro u spjegajna li dan huwa miżura ta' stimolu lill-employers tagħna, lill-investituri tagħna biex jinvestu il-profitti tagħhom flok fit-taxxa lill-gvern fil-negozju tagħhom biex jimxu l-qudiem. Tkellimna fuq affarijiet oħrajn importanti wkoll biex ngħinu ħalli naqsu l-burokrazija, nistimulaw l-attività ekonomika għal ġid ta' pajjiżna, laqgħa tajba ħafna, kordjali, pożittiva, ottimista għal ġejjieni li hija xi ħaġa li tagħtina sodisfazzjoni.